Hekk kif l-erba' ġie ppubblikat ir-raba' rapport annwali tal-Kummissjoni Ewropea dwar is-saltna ta' dritt, ġew innotati numru ta' żviluppi pożittivi u importanti li seħħew f'Malta fl-aħħar sena. Fost oħrajn il-Kummissjoni rrimarkat kif il-perċezzjoni tal-indipendenza tal-ġudikatura f'Malta baqgħet f'livell għoli, dan filwaqt li ġie nnotat ukoll ix-xogħol tajjeb li isir fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea jagħmel ukoll referenza għal proċeduri u l-effiċjenza fil-qrati tagħna. Hawn il-Kummissjoni filwaqt li tirrakkomanda aktar tisħiħ tal-effiċjenza tinnota l-effetti pożittivi li sarfu t-tibdiliet leġislattivi li saru fil-proċeduri tal-appell kif ukoll il-ħidma li tissir fir-riforma tal-kompilazzjonijiet u r-rinviji u reviżjoni fil-proċeduri tal-qorti tal-familja. Ir-rapport jirrikonoxxi wkoll l-isfidi fir-riżorsi umani fih dan il-qorti. Hawnhekk il-Gvern diġà għamel bidliet importanti meqjusin storiċi bħalma l-ikbar żieda ta' membri tal-ġudikatura fl-istorja u kif anke mħabbar diġà mill-Ministru għall-Ġustizzja kif fil-jiem li ġejjin se tkun qed toħroġ is-sejħa għal 3 imħalfin addizzjonali. Dan ifisser żieda ta' 27% mis-sena 2012 li wkoll se twassal għal żieda fin-numru ta' ġudikanti per capita. Ma' News il-Ministru Jonathan Attard irreaġixxa għal dan ir-rapport u nnota tajjeb li ġie mmarkat mill-Kummissjoni Ewropea fejn spjega li l-ħemel ta' riformi li saru qed isiru kemm minn aspett leġislattiv kif ukoll b'investiment finanzjarju fosthom bl-akbar allokazzjoni tal-budget tal-Ministeru għall-Ġustizzja. Din l-allokazzjoni tammont tal madwar 50 miljun euro, allokazzjoni tal-fuq minn 3 darbit aktar minn meta mqabbel mas-sena 2012. Huwa sostna wkoll il-Gvern se jkun qed janalizza r-rakkomandazzjonijiet li saru. Hemm ukoll indikat numru ta' sfidi li aħna nirrikonoxxu qed naħdmu fuqhom bħal dak li huma ta' riżorsi umani flimkien ma' diversi oqsm oħrajn li għaddejja ħidma fuqhom b'tali mod li nassiguraw li s-settur tal-ġustizzja ikun qiegħed jirrifletti l-eżiġenzi tal-lum u jkompli jilħaq l-aspettattiva ta' servizz pubbliku li n-nies jistenna. Attard temjejt li l-Gvern se jkompli bil-kooperazzjoni u dialogu miftuħ u esprimi apprezzament tal fatt li l-progress li sar f'ħafna oqsma li jsaħħu s-santa tad dritt f'Malta ġie rikonoxxut.